Il-votanti li jixtiequ jivvotaw ġimgħa qabel il-jum stabbilit tal-votazzjoni minħabba każijiet ta' safar jew sptar jistgħu jmorru fl-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar jew fi Pjazza San Franġiski Rabat Għawdex minn nhar it-tnejn li ġej biex jieħdu il-ġurament stipulat. Skont avviż maħruġ mill-istess Kummissjoni Elettorali, ir-reġistrazzjoni għall-early voting tista' ssir mit-2 sal-ġimgħa mit-8 ta' filgħodu sas-sija u nofs ta' wara nofsinhar u mit-3 ta' wara nofsinhar sas-7 filwaqt illi sibtijiet u ħdud mit-8 ta' filgħodu sa nofsinhar. L-uffiċċji jkunu magħluqa bejn it-19 u l-21 ta' April, jiġifieri bejn il-ġimgħa l-kbira u Ħadd il-Għid. Il-terminu legali biex isiru dawn l-applikazzjonijiet bil-ġurament huwa sa nofsinhar tal-ġimgħa 17 ta' Mejju. Kull applikant għandu jieħu l-karta tal-identità jew ta' residenza tiegħu. Il-Kummissjoni Elettorali qed tafża lil votanti li jikkwalifikaw biex jivvotaw fit-18 ta' Mejju illi jrid ikollhom id-dokumenti tal-vot u li dawk irreġistrati Malta jivvotaw fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar, filwaqt li dawk il-votanti reġistrati fuq Għawdex jivvotaw fir-razzett sperimentali tal-Gvern fit-Triq l-Imġar ġewwa x-Xewkija. Intant, il-Kummissjoni Elettorali avżat ukoll illi dawk kollha li huma reġistrati Għawdex u jixtiequ li jiġbru d-dokument tal-vot minn Malta u viċe versa għandhom jagħmlu talba bil-miktub kemm jista' jkun malajr. It-talbiet jintlaqgħu sa mhux aktar tard mis-6 ta' filgħaxija tal-ħamis 23 ta' Mejju.